L-ex Chief of Staff Keith Schembri għatta l-ewwel lejl tiegħu fil-ħabs wara li l-Maġistrat Charmaine Galea ċaħdidlu t-talba l-libertà proviżorja. Il-qorti insistiet illi fil-konfront ta' Keith Schembri il-biża tal-qorti dwar il-libertà proviżorja ma kienitx fantaxxjenza imma biża reali. Min-naħa tiegħu l-avukat Edward Gadd der isabbat fl-awla għaliex lil Schembri ma ridux arrestat minħabba li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin, iżda dan ma seħħx. Mill-belt, Schembri spiċċa kordin. Min barra frodi u ħasil ta' flus, Keith Schembri ġie akkużati li ta' xhieda falsa u li wettaq korruzzjoni. Minn fost dawk kollha li tresqu l-qorti s-sibt, Schembri għandu l-akbar ammont ta' akkużi. B'missieru Alfio jibqa' iċċassat meta sema dawn l-akkużi kollha. Fil-waqt li Brian Tonna u Carcini wkoll inżammu arrestati, kien hemm uħud mill-akkużati li verament ħadwa ħażin. Fosthom Lorraine Falzon ta' Zenit, illi malli ġiet miċħuda l-libertà proviżorja kienet se taqa' mal-art, ħarġet mill-awla merfuha mill-akkużat ieħor Matthew Patch. Anke Carcini ta' Nexia BT der jibki fl-awla tal-qorti. Is-sibt il-prosekuzzjoni konfermati li l-investigazzjonijiet dwar dawn il-każi ta' frodi, korruzzjoni u ħasil ta' flus ma waqfux hawn. Fadal aktar nies li qed jiġu investigati. Vincent Buħaġar, ex-direttur ta' Times, kien l-unika wieħed li ngħata l-libertà proviżorja bil-kundizzjoni li jibqa' taħt house arrest b'depożitu ta' 20,000 euro u garanzija ta' 40,000 euro. Għal Buħaġar deret l-avukat Veronique Dalli, illi stqarret li fil-ħabs hemm ħafna każi ta' Covid u kien propju għalhekk illi skonti Vince Buħaġar kellu jibqa' d-dar peress li huwa vulnerabbli.